Maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza bejn it-tlieta u l-ħamsa tal-Ulju fis-Siġġiewi. Kun parti minn dan l-avveniment li qed isir bħala parti mill-attivitajiet li jfakkru l-50 anniversarju mit-twaqqif ta' din id-dar bi spettaklu ta' mużika, sfin, kant bl-aqwa talent lokali, ikellu xorb u aktar. Kun ħolqajn ukoll minn katina ta' ġenerożità li bdiet 50 sena ilu b'donazzjoni ġeneruża minn Mara li offrit l-ewwel 100 lira biex tibda tinbena din id-dar. Maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza bejn it-tlieta u l-ħamsa tal-Ulju fis-Siġġiewi. Id-dar tal-Providenza għandha bżonn 3 miljun u nofs euro fis-sena biex tkompli tipprovdi s-servizzi tagħha. Id-dar tal-Providenza, sabiħ li tagħti.